Fil-jiem li ġejjin, kull min għandu aktar minn 65 sena se jirċievi appuntament biex jekk jixtieq imur jieħu t-tieni doża tal-booster kontra l-COVID-19. Meta ħabbar dan il-ħadd filgħodu waqt il-programm Paper Scan fuq One, id-Deputat Prim Ministru tas-Saħħa Chris Fearn qal li dan qed isir biex dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà ikunu protetti. Fil-ġimgħat li għaddew it-tieni booster kien qed jingħata lil persuni b'immunità baxxa li residenti fid-djar tal-anzjani u lill-anzjani li għandhom aktar minn 80 sena. Fil-ġurnati li ġejjin dawk il-persuni li għandhom minn 65 sena u l-fuq, anke għandek il-fuq minn 80 u għedek ma ħaddix, ħaniftħu l-invit li min irid jieħu t-tieni booster jista' jieħodha wkoll. Chris Fearn spjega l-importanza tat-tilqim għal dawk l-aktar vulnerabbli frott l-effettività tad-doża addizzjonali. L-ewwel booster hija tajba ħafna u naqset ħafna mhux biss li tieħu l-marda, xorta tista' toħodha, tnaqqas ir-riskju ma xorta tista' toħodha, imma tnaqqas ħafna l-konsegwenzi tal-marda. Ġifieri aħna minkejja li kellna numru għax iżmin kienu qed jolgħu fil-komunità, jsiru ġnien, l-ITUs dejjem bqajna 3 pazjenti, 2 pazjenti, llum għandna 2. Illi fisser li anka jekk toħodha ir-riskju li jkollok mard serju, x'kien? Dak x'kien għax ħabba l-booster. It-tieni il-booster komplittik naqra iżjed. Id-Deputat Prim Ministru fakkar li mit-2 ta' Mejju se jkomplu jonqsu l-miżuri marbuta mal-pandemija. Fost l-oħrajn, il-maskri mhux se jibqgħu obbligatorji ħlif fl-isptarijiet, fid-djar tal-anzjani, fil-kliniċi tal-gvern u fuq titjiriet. Dan, naturalment, ma jfissirx li se jkunu projbiti. Chris Fearn saħaq li kulħadd għandu jieħu ħsieb saħħtu. Jekk inti tilbes maskara għax forsi ħatmur iżżur rabat li huma morda jew li huma anzjani u trid forsi tipproteġihom. Jekk inti ħatmur fejn hemm ħafna nies u tixtieq li tilbes maskara dak il-ħin, mhux tal-li ħadd musidek tal-li sewwa tagħmel għax nafu li l-maskri jipproteġu, verament, mhux kontra l-COVID biss, imma anke minna sentej prattikament meta konna bil-maskri obbligatorji kullimkien, illi ma kellniex influenza. It-tfal għal daw sentej, il-mart respiratorju naqas ħafna. Fuq kollox, Chris Fearn saħaq li triq il-qudiem fil-kuntest tal-pandemija għandha tkun li kulħadd ikun responsabbli tiegħu innifsu.